Illum il-Gvern għamel ċeremonja sħiħa sabiex jinawgura proġett li ilu snin inawgurat il-Park Nazzjonali ta' Taqali illi sar minn Gvern Nazzjonalista u li kien tkabbar ukoll fi żmien Gvern Nazzjonalista. Iżda il-Gvern għażel li jirkab fuq sbuħija ta' dan l-ispazju miftuħ biex jagħti l-impressjoni li kien il-Gvern ta' Robert Abela li ħoloq dan il-proġett. Skont Abela, il-Gvern nafaq miljuni ta' euro f'dan il-proġett ta' Taqali fil-waqt li ftaħar fost l-oħrajn bl-anfiteatru, ir-restawr tad-daħla tal-park u l-latrina l-ġdida li saret fiż-żona. Għalkemm imkien ma qal li dan il-proġett ilu li ġi żviluppat fi spazju miftuħ sa mill-1990. Waqt iċ-ċeremonja li saret dalodu Ian Borges spiċċa stqar u stess li inawgura proġett li diġà kien jeżisti. Il-Ministru ammetta li l-estensjoni propja għadha ma tistax tiġi inawgurata għaliex mhix lesta fiż-żona fejn kien hemm fabrika antika.